Kien għal-ħabta ta' 11:30 tal-4 filgħodu meta fil-qorti ta' Għawdex kienet jinstema' każ ċivili bejn żewġ individwi, Pasquale Cefaj ta' 32 sena miż-Żebbuġ u Joseph Portelli ta' 54 sena mix-Xewkija. Ħin minnhom il-Maġistrat Josette De Micoli ordnat lil Pasquale Cefaj joħroġ barra mill-awla, xi ħaġa li ma niżlitx tajjeb ma' Cefaj. Sakemm il-Marixxall tal-Qorti sejjaħ għall-assistenza tal-Pulizija biex jikkalmah, Cefaj reġa' daħal fl-awla u ta' daqqiet ta' mus lil Joseph Portelli u lill-avukat tiegħu Kevin Monpalaw. Fuq il-post issejħet l-ambulanza li ħadet liż-żewġ tirġiel l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex b'Joseph Portelli eventwalment jittieħed b'helikopter l-Isptar Mater Dei minħabba l-ġrieħi serji li ġarrab. Min informazzjoni li kiseb One News minn fuq il-post jirriżulta li wieħed mill-Marixxalli tal-Qorti ukoll indarab f'saqajh wara li fis-saħna tal-mument waqgħet biċċa mara fuqu. Fil-Qorti ta' Għawdex ma jeżisti l-ebda apparat ta' sigurtà bħal fost l-oħrajn metal detector, apparat li juri li persuna tkun armata. L-unika sigurtà offruta hija l-preżenza ta' pulizija wieħed u l-Marixxalli tal-Qorti. Il-kelliema laburista l-Avukat Justin Caruana li f'Ġunju 2011 resqet mozzjoni dwar il-Qorti ta' Għawdex ilha snin titkellem dwar in-nuqqas ta' sigurtà fil-Qorti ta' Għawdex. Saħansitra resqet ukoll numru ta' mistoqsijiet parlamentari madankollu baqa' ma sar xejn. Tal-Qorti ta' Malta fejn għandek sistema ta' sigurtà illi taħdem tajjeb aħna hawnhekk m'għandna assolutament xejn. Il-każ tal-lum huwa prova ċara ta' kemm għandna ħtieġa ta' bżonn ta' sistema ta' sigurtà kemm għalina l-professjonisti però iktar u iktar għall-istaff li jaħdem hawnhekk u iktar u iktar għall-pubbliku li jiġi hawnhekk biex jieħu ġustizzja ma jispiċċa espost għal ċertu perikoli. Justin Caruana qalet li min-naħa tagħha diġà tkellmet ma' maġistrati u avukati oħra biex sakemm isir xi tip ta' apparat ta' sigurtà is-seduti kollha jiġu sospiżi. Sa dan it-tant Pasquale Cefaj jinsab arrestat mill-Pulizija bilan li jiġi interrogat. Cefaj għandu kawża pendenti relatata ma' droga. Dwar il-każ infetħet inkjesta immexxija mill-Maġistrat Paul Coppini.